F'intervista esklusiva ma' Angelik Caruana minn meta ħarġet id-deċiżjoni tal-Arċisqof dwar l-allegati deritt f'Borċin-Nadur, Angelik iddikjara li hu se jobdi d-digriet maħruġ mill-Kurja dwar il-każ. Permezz tal-programm Mhux għax Importani, Net Television kompla jsegwi din l-istorja kontroversjali li ilha għal dawn l-aħħar 10 snin tkun diskussa fl-opinjoni pubblika. Allegati deritt f'Borċin-Nadur u fid-dar tal-familja Caruana f'Birzebbuġa. F'intervista fid-dar tal-familja f'Birzebbuġa, Angelik Caruana jesprimi ubbidjenza lejn id-deċiżjoni tal-Knisja. Xorta waħda jena. Irrid nobri mill-Knisja u dak li t-tani l-Knisja irrid imbaxxarati għalih. Iżda minkejja din id-deċiżjoni skont Angelik Caruana, il-fenomeni madwar l-istatwa tal-Madonna li hemm f'waħda mill-kmamar tad-dar tal-familja għadhom jiġru. Iva, imħonna ma nistax natina tiġi xina, jew statwa qafija. Imħonna int ħaġa hija. Għal dawn l-aħħar 10 snin, id-dar tal-familja Caruana inbidlet totalment. E kif mill-istatwa tal-Madonna li xtrat l-om Catherine allegatament beda ħireġ demm, melħ u likwidi. Dan flimkien ma' allegati fenomeni oħra li xhieda tagħhom hemm diversi nies. Iżda bla dubju li d-digriet tal-Knisja li dawn l-allegati fenomeni mhumiex divini ġabet diżappunt fil-familja Caruana li tibqa' sostni li m'hemm l-ebda ingann f'din l-istorja. Tħossok daqsxejn imweġġa għal fatt kif iġġudikat il-Knisja għax inti jisek bħal speċi f'dawn l-aħħar 10 snin tħakt b'ħafna nies mentri l-istorja mhijiex hekk. U jaf x'qed jara. Ġifieri ma nistgħux naqtaw deċiżjonijiet hekk, ma jekk il-Knisja ħasset hekk, aħna lesti naċċettaw u nilqgħu dak li ħċettat il-Knisja. Bla dubju li dan il-każ issa se jiddawwar minn element ta' skiet bid-devoti id-determinati li jibqgħu isaħħu l-fidi tagħhom u dawk xettiċi jikkunsidraw dan il-każ bħala wieħed magħluq.